Wara l-istħarriġ li ħareġ illum li wara li 71% tal-votanti ma jaqblux mal-mod kif Robert Abela mexa dwar ir-rekit tal-liċenzji tal-karozza, mistoqsijiet li saru lill-membri fih dan il-Kabinett Laburista ta' Abela u rew biċ-ċar li l-Gvern Laburista se jibqa' jaħrab milli jindirizza din is-sitwazzjoni. Net News staqsa lill-Ministru Clifton Grima dwar jaqbilx mal-mod kif mexa il-mexxej tiegħu Robert Abela. Bil-Ministru jarab milli jwieġeb billi jgħidilna li ma jistax jikkummenta dwar dan għax ma jaf xejn dwar dan l-istħarriġ. Ma rajtux is-survey li tagħmel referenza liħu allura naħseb ma jkunx idonju li ngħaddi kummenti fuqu. Bil-Ministru fl-istess nifs biċċa jfarfar minn kull responsabilità u konferma li mi se tittieħed l-ebda azzjoni min-naħa ta' Abela sabiex tintrefa' responsabilità politika. Għatli li l-Prim Ministru qed jieħu azzjoni dwar din ir-rekit tal-tessijiet. Tista' semmili x'azzjonijiet tittieħed? Ara, f'pajjiż demokratiku il-pulizija titħalla taħdem fil-libertà kollu tagħha. Iżda minkejja li jissaddew ix-xhur mindu ħarġet fil-beraħ li hemm esponenti fih dan il-Partit Laburista u saħansitra ministri u uffiċjali fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru u l-Ministeru għal Għawdex li semmew li talbu għal pjaċiri, il-Kummissarju Angelo Gafa jibqa' jonqos milli jagħmel dmirijietu.